Stazzjon. Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalemm. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabbtu fuq sidrhom u jibkuh. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom: Nisa ta' Ġerusalemm, mhux lili jibku, iżda jibku lilkom infuskom u lil uliedkom. Meta Ġesu qed jgħidilna biex ma nibkux lilu, huwa jagħmel dan biex narfu kemm hu kra id-dnub tagħna u sabiex noqogħdu attenti li ma nħarsux lejn it-tibna f'għajnħutna u ninsew it-travu f'għajnejna. Aziz Ġesu, nitolbuk il-grazzja li meta nħares lejk imsallab nara fil-verità dwari, li nkun naf min jien tassew, naċċetta s-sitwazzjoni ta' ħajti biex nimxi fit-triq tal-ħelsien. Ejni nieqaf inħares lejn kulħadd u nwaħħal f'kulħadd u ninsa li jiena wkoll niżbalja u għandi ħtija. Ġesu, ibdilni bl-imħabba tiegħek. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Id-disa stazzjon. Ġesu jaqa' għat-tielet darba. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Ħaqruh u hu qatalihom bla biss ma fetaħ femmu, bħal ħaruf meħud tal-qatla u bħal naġa imbikma fit min iġizza ma fetaħx fommu. Ħafna drabi aħna naqgħu minħabba li nistrieħu wisq fuq nfusna u ma nistrieħux biżżejjed fuq Ġesu. Għalhekk nispiċċaw naqtaw qalbna malajr u nintlew b'ħafna ansjetà u ribeljoni lejn dawk li jikkawżawna xi forma ta' tbatija f'ħajjitna. Iżda Ġesu bil-maqlub, il-fiduċja tiegħu kienet kollha kemm hi fil-Missier waqt il-Passjoni u għalhekk seta' joqgħod siket u jafda l-Missier tiegħu. Maħbub Ġesu, fil-momenti jibsa ta' ħajti enni ma ngergerx, iżda għamel insib fik il-qawwa biex nistrieħ u nserraħ rasi. Sabiex minn qalbi jiena wkoll inkun nista' ngħidlek, Ġesu, jiena nafda fik. Għatini l-grazzja li bħalek inżomm miskiet u nħares lejk u mhux lejn dawk li weġġawni. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina,
la ddaħħalniex fi tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maghfira ta' dnubietna għatina. L-10 stazzjon. Ġesu imnezza minn ħwejġu. Nadurawk o Ġesu umberkuk. Għax b'salibek u l-mewtijek inti fdejtna. Is-soldati ħadu l-ilbis tiegħu u qasmuh f'erba'. Sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata, minsuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu: ma nqattawix, iżda nitfgħu x-xorti għaliha u lil min tmiss joħodha. Dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tajt: ħwejġi qasmu bejniethom u għall-ilbis tiegħi tefgħu x-xorti. Meta Ġesu kien imneżża minn ħwejġu, hemm ftaqar minn kull ħaġa materjali li kellu. Ġesu ta' kollox għalina, lanqas il-libsa ta' fuqu ma żamm. U dan kollu biex jakkwista s-salib. X'ġen ta' mħabba s-salib. Nifmu tassew xi jfisser is-salib u x'qawwa għandu quddiem Alla meta nkunu tneżżajna kompletament minna nfusna. O Ġesu, għatini dik l-imħabba tiegħek li waslitek biex tiftaqar minn kollox biex tażel is-salib. Ejni naraf x'qawwa għandha tbatija qudiemek. Għamilni xejn mulej Ġesu u għamil li fis-salib insib it-teżor vera li huwa int. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maghfira ta' dnubietna għatina.